Anton Buttigieg kien it-tielet tarbija ta' Salvu Concetta. Fl-1955 Giusello l-Mercer ikkonvinċih joħroġ mal-Partit Laburista għall-elezzjoni li saret dik is-sena. Daħal fil-Parlament fl-1956 minflok Joseph Flores illi sar imħallef. Reġa' kien elett fl-elezzjonijiet tal-1962, 66, 71 u 76. Kien President kif ukoll deputat mexxej tal-Partit Laburista. Fl-1971 meta l-Partit Laburista mmexxi minn Don Mintoff tela fil-Gvern, Anton Buttigieg inħatar Ministru tal-Ġustizzja u tal-Parlament u Deputat Prim Ministru. Fis-27 ta' Diċembru 1976 inħatar bħala t-tieni President ta' Malta Repubblika, kariga li żamm sal-1982. Kien iħobb id-demokrazija, ġilet tad-demokrazija, speċjalment tad-drittijiet fondamentali tal-bniedem. Fi żmien il-presidenza tiegħu, l-aħħar soldat Ingliżi ħallew il-Malta fil-31 ta' Marzu 1979. Buttigieg kien magħruf ukoll bħala l-poeta tan-natura. Kien bniedem pajjunier fil-lingwa Maltija meta l-lingwa Malta l-irsif Malti kien imkasbar u kulħadd jagħtih mill-ar kien wieħed mill-front ta' sidru u llum qed jieħu l-frott tiegħu. Ta' 32 sena Buttigieg iżżewweġ l-ewwel mara tiegħu Carmen u kellhom 3 tfal, John, Manolo u Rose. Kien bniedem li kien iħobb ħafna l-familja u li ta' kontribut kbir il-pajjiż. Hekk niftakru jiena. U kien iħobb ħafna n-natura wkoll. Anton Buttigieg miet fl-età ta' 71 sena fil-5 ta' Mejju 1983. Ingħata funeral statali u f'Mejju tal-1985 kien inawgurat monument f'ġieħu fil-Bla tal-Bajda.